L-ex Prim Ministru Lorenz Gonzi ddefenda l-astensjoni tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista fil-vot dwar l-Unjoni Ċivili. F'artiklu fit-Times of Malta ppubblikat nhar it-tlieta Gonzi uża ton differenti minn dak ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali meta kien għadu jittama li jkun rielett. L-artiklu ta' nhar it-tlieta Lorenz Gonzi semmih After Gay Adoption What's Next, dan anke qabel l-elezzjoni għalhekk. Naħseb li f'dal każ m'għandniex nidħlu fil-kwistjoni ta' min għandu dritt jole jadotta. Fl-artiklu tiegħu Lorenz Gonzi jgħid li l-adozzjoni għandha ssir biss fl-interess ta' tfal u ebda ġenitur m'għandu dritt tal-adozzjoni. Xi ħaġa li hawn qbil dwarha iżda qabel l-elezzjoni Gonzi kien żied ukoll hekk. Mela, t-tweġiba hija l-esperti għandhom jgħidu x'inhu l-aħjar interess ta' tfal mingħajr preġudizzju ta' xejn, mingħajr ma jeliminaw l-ebda option. Intant Lorenz Gonzi attakka l-pożizzjoni tal-Gvern anke jekk din baqgħet l-istess waħda ta' qabel l-elezzjoni. Dan minkejja li fi żmien meta kienet jitlob il-fiduċja tal-poplu, Lorenz Gonzi kien iddikjarek. U naħseb hekk għandu jkunu jidher minn dak li qed nifhem illi m'hemmx il-pożizzjoni tal-kap tal-oppożizzjoni u l-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista jidhru li huma simili għal xulxin. L-interess tat-tfal illi għandu jiddetermina x'għandu jsir.